Halleluja! Grazzi mulej, grazzi Ġesu. Nilqawkom eżiz aħwa Maltin u għawċin. Għadaw kolla li jintom is-segwu minn dan il-programm u dan il-messaġġ ġimgħa wara ġimgħa bil-grazzja talla u vera bil-grazzja talla, bis-serjetà ngħidilkom. Letteralment bil-grazzja talla xi kol dan ngħid, bdejt mamma mija. Per eżempju jiena kull ġimgħa rid nippritka nipprepara xi 3 messaġġi jew 4 differenti kull ġimgħa. Meta nibda naħseb ngħid, Lord help us. How do I do it? Għax fin-natural tibda tgħid kif tagħmilha mamma mija. Sewwa. Anyway, imma il-mulej meta l-mulej sejaħlek għal xi ħaġa, il-mulej jarmak għal dik il-ħaġa wkoll. Amen. U ħanejdek meta l-mulej sejaħlek għal xi ħaġa x'inhi? La sajjaħlek għaliha armak għaliha. Amen. Ramak għaliha, okay? Alleluja. Mela, kulħadd jitlob miegħi. Kulħadd jitlob miegħi u minn qalbkom ejdu din it-talba u vera fissir minn qalbkom aħwa. Illum issi qaddis. Kellimni l-lejla mill-kelma qaddisa tiegħek. Għatini revelazzjoni, spiritu ta' l-erf u spiritu ta' arfin biex dak li jiena nisma' l-lejla blajnuna tiegħek napplikaħ fil-ħajja tiegħi. Għalhekk mulej jiena lest nilqa' l-kelma tiegħek u nemmen li qatt iktar ma nkun l-istess iktar. Dan nitlob u nirċievi bil-fidi f'isem Ġesu Kristu. Amen. Ftit ilu bdejt serje ta' tagħlim fuq l-erf. Fuq l-erf talla. Dan ħajkun it-tieni messaġġ fuq l-erf talla. Kien messaġġ sabiħ l-ewwel wieħed li għamilna u hemm ħafna x'tomod fih. Hemm ħafna x'tomod fih. U jekk alla jrid bejn Alla għandna ħafna xi ngħidu fuq l-erf, ħafna. Bħalma tafu din hija l-ġimgħa l-bieraħ kien San Valentino. Jiena għala bibi minn San Valentino. Ma nafx x'għamel San Valentino, għalija m'għamel xejn, però m'għandix problema niċċelebra l-imħabba. Sewwa, ġifieri, meta d-dinja tiċċelebra xi ħaġa, inti tulizza u ifdija u iċċelebra fi Kristu. Qed tifhmu għad-differenza? Amen. Għax ċertu nies jgħidu għax il-San Valentines tad-dinja. Qalbi, kollox talla u inti tista' tifdih għal Kristu. Amen. Inti għandek problema tiċċelebra l-imħabba. Jekk iġi mħabba ta' bej żewġ ammorini. Sewwa, mħabba ta' familja, mħabba tal-aħwa, mħabba fi Kristu. Mħabba, tifhem? U kemm minnkom il-bieraħ jien naf għamiltu xi ħaġa speċjali tal-Valentino. Hawn xi ħadd għamel xi ħaġa speċjali? Hawn xi ħadd irċeva rose hekk? Hawn xi ħadd irċieva xi rose? Waħda biss. Ma tantx għamiltu business ħanejlek. Ħadd ma rċieva xi fjura jew rose hekk ħanara li dek, irċivejtu? Jien rċivejt sok bil-xewk biss, il-rose waqt. Le, rċevejt. Kemm minnkom tal-Valentine ma kellkomx ħagg, ma tħadd ma tagħkom ħagg hekk tanni aħna. Mela, qumu bil-wifqa, dak kollha li ma rċevejtux ħagg, ħanibatilkom ħagg jien is-sara. Can you feel it? Amen. Insomma, allura President f'dan istaġun ta' San Valentino u għed nitkellmu fuq l-erf, eżiż aħwa ħanejdilkom bis-serjetà, bl-akbar serjetà. Dan huwa l-iktar suġġett li sibt diffiċli biex insajru f'ħajti. Ngħidilkom bis-serjetà ngħidilkom. L-iktar suġġett li jiena bħala pastor speċjalment fix-xogħol pastorali huwa l-iktar wieħed diffiċli. Kif tamalgama fl-imkien l-erf u l-imħabba. Ħansaqsikom mistoqsija. Min taħseb li l-imħabba hija iktar importanti mill-erf u l-idej? Kemm minnkom taħsbu li l-imħabba hija iktar importanti mill-erf u l-idej? U l-idej? Kemm minnkom taħsbu li l-erf huwa aktar importanti mill-imħabba?
Interessanti. Mela, minu ftafti. Mela. Please, ikkooperaw tfal. Ħalli is-servej jkun tajjeb. So, min jemmen li bej l-erf u l-imħabba l-iktar importanti mit-nej hija l-imħabba. Ollu dejkom, ħannara, ollu dejkom ċara hija tontu? Interessanti. That's very interesting. That's rather interesting, actually. Min minkom temnu li l-erf huwa iktar importanti mill-imħabba? Min minkom li ngħid x'ngħid xorta mhux ħatolli dejk. Thank you tal-onesta. Okay. Mela, isimgħuni. Hemm momenti fil-ħajja, u naħseb minnkom kollha kemm aħna dejna xi momenti minnu, fejn l-imħabba hija aktar importanti. Però hemm momenti fil-ħajja fejn l-imħabba mhix biżżejjed. Ikollok bżonn l-erf. U ħanejdlek, meta tkun ġenitur, diffiċli biex tibbalanċa mit-tnejn. Meta tkun pastur, diffiċli biex tibbalanċa mit-tnejn. Meta tkun tmexxi kumpanija, għandek ix-nies taħtek. Sew jekk intix Kristjani jew le, ma jnagħmlu mod li inti Kristjan. U għandek kumpanija, inti titħaddem kumpanija titħaddem min-nies. Bħala Kristjan taf li dejjem timxi bl-imħabba. Imma taf li mhux l-imħabba mhux dejjem taħdem. Now, dik hija iġġelek tħokkna rasi. Għaliex l-ewwel Ġwanni 4:8 tgħidlek li Alla huwa mħabba. Isimgħu għadi. Moħkama. Ġifieri Alla bl-imħabba biss ma jimxix. Ma jistax jirnexxi. Bl-imħabba biss ma dirnexxix. Bl-erf biss ma timxix lanqas. Għax l-erf jirrikjedi li tapplika l-arfin u bil-fors l-erf jiġġelek timxi bil-ġustizzja. U tiġi f'konflitt. Fl-esperjenza tiegħi, mill-lat ta' leader, jekk intix li, per eżempju, jiena bħala papa ma' wliedi. L-imħabba biex dejjem taħdem. L-erf kollok bżonnu fejn l-imħabba ma taħdimx. Dan huwa kunċett, qed ngħidilkom fil-ħajja tiegħi, 30 sena Kristjan, 18 sena pastor. L-iktar equation li sib diffiċli biex nopera fiha. L-iktar waħda diffiċli. Inkeċċi x-xjaten mhux l-iktar waħda diffiċli. Laqqas inqajjem il-mejtin mhux l-iktar waħda diffiċli billi fil-donor. Li titlob il-lingwi topera fid-donja tal-Ispirtu Santu mhux daqshekk diffiċli. Imma biex timxi u tibbilanċja sew l-imħabba u l-erf. Kemm diffiċli Ġesu ħanin. And I still haven't figured it out completely yet. U għadni ma tallimtix kollha. Fil-ktib ta' Koħlet Ekklezjasti, jew Ekklezjastis, kapitlu 10, vers 10. Konna semmejnija del-skrittura u ħanużawa ħafna drabi oħra. Jekk tixxellef il-lexxuna u ma ssinnix, trid tisforza aktar biex taqta' biha. Nisimgħu di. Mela il-lexxuna jisa mannara.
Frek il-mannara li għandek. Ma taqtax, jew miex imsonna tajjeb bil-Ingliż, bil-Malti, sonna tajjeb, ħajkollok ix-xogħol li ħatamel ħajkun iktar diffiċli biex twettqu għaliex mhix taqta biżejjed. L-erf huwa dak li jagħmel il-mannara tiegħek jaqta iktar faċli. Il-mannara tiegħi u tiegħek huma id-doni tiegħek. Is-sejħa tiegħek. Tista' tkun sew knisja, fi knisja, familja, relazzjoni, ġenituri ma' tfal, koppja bejniethom, mexxej leader f'fabbrika, kumpanija. Aħna kollha għandna sejħa. Kollha. Mhux kulħadd. Alright, mela, kull Kristjan għandu sejħa biex jaqdi l-ġisem ta' Kristu. Dak ma jfissirx kull Kristjan huwa pastor jew predikatur, imma x'imkien għandek sejħa taqdi fi knisja. Però kull Kristjan għandu sejħa mhux bil-fors fil-knisja, apart il-basics, imma jista' jkun għandek ukoll sejħa sekolari. Per eżempju hawnhekk għandna oħtna għandha sejħa bħala avukata. U nassugurakom li nissantiha l-pulptu issa u tgħidilkom li żgur kellha diffikultà hi bħala Kristjana fejn kellha tapplika l-erf u ma tkunx faċli. Għax tiġi bej konflitt. X'irid nagħmel nimxi bl-imħabba u bl-imħabba għamja kosta kollox? Intom tafu li fil-ħajja li anke jekk timxi perfetta imħabba perfetta, kulħadd jgħid imħabba perfetta. Xorta ma jirnexxilek. Kif jista' jkun? Ġesu huwa mħabba perfetta. Kien hemm żewġ ħalelin fuq is-salib ħdejh wieħed on the right and the other left. Ġesu li mħabba perfetta li kien disponibbli biex isalva li tnejn lum fuq is-salib. Bl-imħabba perfetta. Xorta wieħed minnhom ma rfux u ma ħax vantaġġ mis-sitwazzjoni għax ma użax l-erf. Ġesu kienet joffrilu imħabba perfetta. Ma l-erf naqas għax il-Bibja tgħidlek l-iblaħ huwa dak li jirreġetta l-Kristu. Hawn nies jirreġettu l-Kristu tal-biża' anke fuq istodda tal-mewt. Għal dawk li intom qed taraw dan il-messaġġ u tgħid fuq istodda tal-mewt jekk jien ma rridx naħfer, int ċħadt il-Kristu. L-Alla dak kollu li għamel Ġesu Kristu fuq is-salib għalik u sejjer dritt fl-abbisti tal-eternità għall-eternità l-dejjem. Int hemmhekk ċħadd il-Kristu. Le ma nħobbu l-bambi, inti ċħadd x'jgħid Ġesu, x'għamel Ġesu għalik, ċħadtu kollu. Għax int kont tant blaħ, issa tulejt, ma nafx hekk il-mulejt ħallihom jisimgħu dal-messaġġ ġewwa l-infern. Sewwa li inti ċħadd Alla offrilek imħabba divina perfetta. U int kif jgħid il-Malti bżaqta. Mela l-imħabba tal-Alla perfetta ma kienx biżejjed. That's right. Anke l-imħabba tal-Alla tfalli. Alla ħabba d-dinja perfetta? ħabb Alla d-dinja b'mod perfett. Kollha d-dinja salvat? Il-Bibja tgħidlek l-għaref jew the wise jaraf li għandu bżonn salvatur. U l-erf tiegħu iġelu imil rasu lejn Kristu. Liblaħ bla post. Sa tnejja joffrilhom imħabba perfetta. Sew l-liblaħ u sew l-għaref, miblaħ ma wattaqx ma applikax l-erf u anka b'imħabba perfetta mar fl-abbissi tal-infern. Kemm hawn Kristjani llum il-ġurnata jafu sema fuq l-imħabba, ovvjament xorta tikber, kompli tikber fl-imħabba sewwa, aħna nitkellmu fuq l-imħabba tal-llum, all right? Nhar l-erba' kellimkom fuq l-imħabba eros sesswali, ħadd minnkom għandu bżonn introduzzjoni fuq dik. Sewwa hemm l-imħabba fil-leo ta' bejn l-aħwa, hemm imħabba ta' estorge familja, sewwa u hemm l-imħabba
agape. L-imħabba perfetta. Aħna naħsbu li għax Alla huwa perfett u mħabba, aħna naħsbu li kollox ħajsolva xi huwa mħabba perfett. Ejd li kif għaliex b'imħabba perfetta żewġ aħwa jgħidu jħobbu lil Kristu xorta ma jitkellmux b'imħabba perfetta daw. Għaliex grupp jiġġieled kontra grupp ieħor, jew jitajru fuq il-Facebook. Int li dejt li għandek l-imħabba tal-Alla, u suppost doqt l-imħabba tal-Alla. Għaliex inti blaħ. M'intix tuża l-erf. L-imħabba mhux biżżejjed għalik. Fl-esperjenza tiegħi bħala pastor u anka bħala bniedem ċivili bħalkom, uman, Gordon ġomman only, bla titlu bla uffiċju. Il-waħda mill-iktar diffikultajiet li jina sib fil-ħajja tiegħi biex niddilja ma' relazzjonijiet, mhix l-imħabba, hija l-erf. Hija mhux l-imħabba tgħinek tipproteġilek darek, hija l-erf tipproteġilek darek. Mhix l-imħabba tipproteġilek il-finanzi tiegħek, hija l-erf jipproteġilek il-finanzi tiegħek. Mhix l-imħabba li tipproteġilek l-ulidek, hija l-erf jipproteġilek l-ulidek. Mhix l-imħabba li tipproteġilek qalbek, hija l-erf li tipproteġilek qalbek. Meta jiena semmejtilkom l-ewwel messaġġ fuq l-erf, meta jiena nara pereżempju sew irġiel u sew nisa. Imma ħanibda minn nisa l-ewwel għax ladies first. Sewwa, meta int għandek nisa iduru minn raġel għal raġel u dejjem l-istess tip ta' losers isibu, men. Isawwathom jabbużhom. Inti kont tiġi abbużajta għaliex mort għandha qed jerġa' abbużak u tiġi tgħidli I love him pastor. Fejn hu l-melħ? L-erf. Brade, li bħalhom hawn ukoll ta' mad-dinja kollha tiġifieri. Sewwa minn relazzjoni għal-mara, minn sodda l-sodda, u jgħidlek inħobb il-Alla. Fejn hu l-erf? Ħanejdilkom ma nafx hekk hux ħantikom ir-risposta llum ta' rivieri. Just qed nitkellem magħkom. Kemm nsibu jien llum il-ġurnata bħala pastor. U bħala bniedem tal-mulej bħalkom. Kemm insiba diffiċli li daw it-tnejn jiġu bbalanċjati. Imma aħna nissejħu River of Love. Li kieku jiena nħalli xi ħadd taw ġew fuq il-pulptu. Jiġi jippredka jgħidilkom li Ġesu mhux l-unika triq ta'. Hemm Ġesu, hemm Buddha, hemm Muhammad, hemm Confucius. U peress li Alla huwa mħabba u Alla jħobb il-kulħadd, intom l-aħseb waħda mill-affarijiet li l-ewwel tagħmlu, jew taħarbu l-barra. Jew nkella tgħid da x'ġaralu l-pasti. Ma kif qed iħalli dal-imbarazza fuq? Ħadd minnkom nispera f'sensieħ jekk ma jkunx ħadd ġdid fjamant li qatt ma semma l-Vanġelu, jgħidilha kemm ħelu dal-pastor kif għadha l-kulħadd iħalli hawnhekk ara hawnhekk il-pastor jaħdem jopera bl-kwalità kulħadd l-istess. Sewwa, imma pija li tafu l-verità, intom ħadejlu dax tabballalu ta' pastor jeżisti jawa. Fejn hu l-erf? Fejn hu l-erf? Jekk intom ħantikom eżempju ieħor. Ħantikom eżempju ieħor. Mela inti qiegħed ix-xogħol. Ix-xogħol. Ħanaqtaw il-Knisja barra ċertu affarijiet isiru aktar sensittivi. Min mod kumpanija ta' xogħol, ħafna ġew fabbrika, ġew uffiċini. U inti taħdem ma' ruxma ta' nies ġew l-uffiċini, għajnhom mod taħdem ma' 10 minn nies fis-section tiegħek. Issa, minime inti il-boss jew inti s-supervisor. Waħda minn daw l-10 jew wieħed marat u għandu virus jittieħed. Inti għax tant imħabba tgħidlhom no problem tħabbix rasek hija xorta. Aħna nħobbuk kif int. Kemm hawn minnkom li tkunu parti mid-disa l-oħra
terġgħu tmorru x-xogħol għada. Ara, fejn għal-fidi? Fejn għal-fidi? Basta rux ma ta' fidi, intu, basta tal-fidi, intu. Issa, mux bizzeg li mħabba? Għalix? Apparti saċertu pont nistajlek li mħabba ja bizzejiet. Ħanajlek għalix. Għax li mħabba, believe it or not, moħku, jisimaw del-frazi, jisimaw sew del-frazi. Li mħabba biex topera għanda bżon l-erf. Li mħabba biex topera għanda bżon l-erf. Mela li mħabba jiena, jajna mill-mot jiena dak il-boss. U għandi kumpanija, jew għandi 10 min nies jaħdmu fil-section tiegħi u jiena supervisor fuqhom. Xi ħadd jgħid li isma' boss, ser, jien għandi virus, it-tabib qalli toħroġ mid-dar, qalli m'għandi bżonn il-flus, qalli għax ma baqalix siklif, ma baqalix li għandi bżonn. U ngħid li tħabbix rasek taħna nħobbuk ejja qalbi. Nkun balalu jien. Għaliex naf, tinsiex irrid nuża l-erfa. Li ħaj kontaġġa id-disa l-oħra. Issa mhux wieħed ħajkolli barra mix-xogħol, ħajkolli 10 barra mix-xogħol. Però dal-prinċipju jaħdem ukoll fil-Knisja. Dal-prinċipju jaħdem fil-Knisja. Meta inti għandek aħwa fil-Knisja li issibhom ukoll u sibhom f'kull Knisja. Anzi, insa l-Knisja. Insa River of Love, biex ma jkun hawn xi ħadd ngħid għal River of Love, ma nista' ngħidha, għandi kull dritt għaxin il-pasti. Imma ejja mmorru l-ġenna, trid immorru aktar x'imkien perfett. Il-ġenna. Alla mhux imħabba għaliex keċċieħ miskin il-Luċifru. Daqshekk inbillek kellu opinjoni differenti. Inkom għadkom għaw jew intom ġejtu raptured. Qed tifhmu fejn l-imħabba mhijiex biżżejjed. Ħa nitkellem għal dawk in-nisa li bħalissa nispera li ma ħadd f'River of Love imma ma niċċassax. Imma li inti tgħix ma' xi wieħed, pereżempju l-bira kelli testimonjanza ta' oħt u vera berkitni. Għax kienet f'sitwazzjoni simili. Fejn inti qed tiġi abbużata. Isawtek. Imma passer jiena Kristjana rrid nimxi bil-imħabba. Int balala. L-erf fejn pupa? Fejn l-erf? Għaliex nisa jiġu maqtula? Naf li jista' jkun hemm relazzjoni għandhom problemi relazzjonijiet u għandhom challenge u jista' jkun ma taqblux u jista' jkun mhux għal xulxin. Imma l-erf jgħalmek li inti ma tibqax sitwazzjoni bħal dik. U ħafna nisa jibqgħu f'sitwazzjoni bħal dik għax jaħsbu li qed jimxu bil-mħabba, imma bil-bluwa. Baloħ. Ħantikom oħra. Jalla ħadd qatt ma jkun River of Love f'sitwazzjoni bħal dik. B'tifla minn ta' xi raġel ieħor u għandha boyfriend. Daw sitwazzjoni li nasmajt bihom ta' jien dawn l-affarijiet. Il-boyfriend jibda jirrejpja lil binta. Imma l-għom tant ħobbu l-dar raġel. Fejn hu l-erf? Inti waqt li qed tħobb il dak il-mostru, lil dik it-tifla li tiġi rrejpjata mill-boyfriend mostru tiegħek, lilek qed tarak mostru doppju issa, għax apparti li miskina tiġi rrejpjata, daw sitwazzjonijiet jeżistu f'Malta, mhux fiċ-Ċina fil-ġungla jew in the middle of Africa. Tifhem? Dik it-tifla issa lilek tarak mostru għax issa taħseb u qed tinterpreta di li inti ħaġa waħda miegħu. Mela di la tistaddu l-suppost papa u laqas il-suppost il-mama. Meta taqbes għalija. L-erf
يعلمك كيف تحب، للمين تحب، متى عندك تحب، متى عندك تمشي بالجراتسيا، متى عندك تمشي بالليجي. ياك انت تمر الليجي قدام الليجي تتخسرهمش، الليجي لك هذا باش تعمل جوستيسيا. ومن بعد من امور قدام الليجي سو تا كريستو وسو تا تشفيل، ومن بعد خليهم ياخذوا لحقهم. allora certo ناس اللي من اليوم ما يريدوش يمروا كونتر المحبه يكملوا يخلوا كورروزيوني عاديه، ابوس عادي، دوتريني فولوس عاديه. per esempio خلي نلبس الكاليت، importante نلبس الكاليت anche jekk ma toġbokx għax ħadd nilbishom xorta waħda. Isma' fil-Knisja Kattolika ta' Ruma nemmen li hemm assisin li huma tal-affarijiet tagħhom. Imma li jittolleraw fuq dan il-pulpti gurus jippritkaw il-ħmerijiet u l-ereżijiet u dottrini diaboliċi. Tidnejlek għaliex? Għax jużaw l-iskuża tal-imħabba. Għala. Min għajrerf. U minn għom li għandhom ħafna iktar erf minn Alla nifsu. Għax Alla nifsu meta kien hemm xi ħadd bħal dik fil-ġenna kien jagħmel barra. U kienet jimxi b'imħabba perfetta. Għax l-imħabba mhux just gooey I hug you, I love you bro. L-imħabba wkoll tipproteġi. Qed tifhmu? Fil-ktieb ta' l-ewwel Korintin kapitlu 1 vers 30, skrittura vera sabiħa, tajlek li Ġesu sar l-erf talla għalina. Infatti, jabluwa fajnej il-bniedem li Alla jsir bniedem u jmut għalina, jabluwa. Ġesu sar l-erf talla għalina. Ħanilkom frażi interessanti. Champions huma lesti li jagħmlu dak li jobodu biex jikkrejaw dak li jħobbu. X'inhi di? Ħanerġa' ngħidilkom. Champions are willing to do things they hate to create something else they love. Xi tfisser? Mela nies ta' suċċess huma lesti jużaw l-erf għax hawnhekk hawn bżonn l-erf biex jikkrejaw jagħmlu affarijiet li ma ġobhomx. Ma jħudux peċir jagħmilhom. Jagħmlu, ma jħudux peċir jagħmlu ċertu affarijiet. Imma jafu li dik il-ħaġa li mhux qed jieħdu peċir jagħmlu bħalissa ħadd ikkrea xi ħaġa lihom li ħajtihom il-ferħ. Ħantikom eżempju ċar. ħafna li jħobbu jieħdu ħsieb ġisimhom u hekk għandek tagħmel dak huwa t-tempju tal-Ispiritu Santu u inti l-steward tiegħu dan il-ġisem, mhux dejjem ikollok abti tmur timxi, mhux dejjem ikollok abti toqgħod tagħmel l-exercise, mhux dejjem ikollok abti toqgħod tmur il-gym, imma kemm tuħu pjaċir meta tara riżultat. Għamilt xi ħaġa li tobgħod biex inti terbaħ xi ħaġa bl-erf dak li inti tħobb. Qed tifhmu? Għall-ikel, din ħobb nitkellem ta' spiss fuq għajna, kemm hawn nies Kristjani, qedtilhom il-lawċin. Il-lawċin qedtilhom dil-ġimgħa morna għawdex, tkellimna lawċin. U lawċin, ringrazzjalla vera album kbira. U meta mmorru dejjem jippreparawna buffet. Qedtilhom illum il-qudiem, meta tippreparawna l-buffet, tittamluh tajjeb għall-ġisem. U ma gergrux ta' dik. Għettilom, ma tistawx, eżis għawċi. Inħobbukom u grazzi tal-imħabba li turuna u l-ospitalità, ma tistawx aħna. Jina darba fi xar nitla, Dwayne jitla kull ġimma. Ma tistawx li t-tifel ta' tuħroġ ma ta' pastizzi kull nar ta' ħamis. Millum il-qoddim, tsunnarija, ħas, zebbuċ, ta' dam, cherry tomatoes, sawa,
xiktar u karfusa. Għax indumu hemm, indumu. So, jiena nħobbhom il-pastizzi, imma għajjina li bitajt li l-nifsi biss 2 fil-ġimgħa. Biss, u fil-ħodu, mhux fil-għaxija, għax joqogħdu fil-sonku u teċka mitallaw li. Għaċtu. Sawa, inħobbhom ma rridx noqgħod nagħmel reklami, hemm pass partikolari vera hemm il-pasti tajbin. U nħobbhom ukoll kelli nikoltu żanna nikollhom ukoll. Imma ejja nkunu onesti. Kemm taħseb li huwa healthy għalik? Aħseb wara toqgħod ikollhom kuljum fil-għaxija. Mela, anke jekk inti tgħid li imma jiena ma neħxinx ta' imma l-saħħtek mhux tajjeb. Xorta mhux tajjeb għal saħħtek. Dad ngħidilkom pastizzi u hemm affarijiet oħrajn, u sausages u ħellu u ġelati. Tifhem? Ġifieri mhux issa. Allura inti x'qed tagħmel? Qed tiġħad lilek innifsek minn xi ħaġa li tħobb u m'intix ma taġbokx dik, imma biex takwista xi ħaġa li tħobb. Meta jiena mmur ġim jew mmur nimxi, sewwa mmur nagħmel xi exercise. Mhux dejjem nieħu pjaċir nagħmlu dak l-exercise, imma mbagħad li nakkwista nħossni tajjeb. Sewwa iċ-ċantorin jistenqafilli l-qalsetin qafilli ma joqgħod jagħmel il-kmix fuq fil-ġnub. Tifhem? Tieħu pjaċir. Tifhem? Dawn l-affarijiet titħobb xi ħaġa, tittobbot xi ħaġa biex takkwista dak li inti tħobb iktar minn dik il-ħaġa. U dak huwa fejn tidħol l-imħabba u l-erf fl-imkien. Ħanejdilkom skola, edukazzjoni. Ħafna min-nies, ma nafx min iħobb jistudja u jaqra l-kodba u hekk, imma ħafna minna naħseb jiena naqraw il-kodba u nistudjaw. Mhux għax per se nieħu pjaċir, imma xi rid nakkwista xi ħaġa permezz tagħha. Hemm id-disciplina, allura tittamel toqgħod tistudja sajja twal. Sewwa, imma inti mhux għal dak trid, inti trid xi ħaġa ikbar. U dak hemmhekk fejn jidħol l-erf u l-imħabba. Amen aħwa. Halleluja. Għalhekk nies li huma vittorjużi jirnexxilhom f'ħajthom jażlu l-erf biex jakkwistaw dak li wassalhom għal vittorja li jħobbu tassew. Mhux ħanejdilkom morru waqrawh, Luqa 15. Tafu l-istorja? Tafu x'inhi l-istorja ta' Luqa 15? The prodigal son, il-livell ħali. Moħħkom ma' waħba. Għax għalija qed ngħidilkom dan huwa naħseb l-iktar messaġġ diffiċli għalija biex neħħendilja, nimmaneġġja u anke biex nipridka. Imma naf li intom ukoll tiffaċċjawhom ukoll. Mela dal-ben kien f'dar missieru. Taħseb li mexa bl-imħabba missieru miegħu. Taħseb li kienu ħobbu missieru miegħu. Taħseb li missieru dak, nafu għal minu missieru, dak il-mulej, naqsu ximkien missieru li libnu, taħseb li naqsu ximkien? Kienet biżejjed. Xorta telaq. Kemm importanti l-erf Ġesuani? Kemm importanti l-erf? Mbagħad, ħanilkom aħwa fl-esperjenza tiegħi. Ta' pastoring 18 sena, ministru kważi 28. Isimgħuni. Fl-esperjenza tiegħi, min ma jitallimx dar il-missier, ikollu jitallem fl-iskola tal-ħnieżer. Ħanerġa' ngħidilkom semmejtilkom xi ġimilu jew ġimagħtejlu ħanerġa' nsemmilkom. Meta tarawhom fil-iskola tal-ħnieżer, titħassruhomx, hemmhekk qed jitgħallmu l-erf. Għax fid-dar tal-missier ma tallmuhiex. ċertu nies jagħmlu deċiżjonijiet u jitfnu lilhom infushom. Aħwa hemm regola li laqqas Alla ma jista' jinbidilha. Tiżra taħsad. Tiżra taħsad. Imma Alla mħabba u mimli jerf. U z-żerrija m'hemm bżonn toqgħod tgħidilha ikber.
tikber xorta. Mela dan il-ġuvni najja aħna jgħidulu bejn il-ħali, bejn il-ħali. Kellu mħabba b'abbundanza. Imma ma kellu xerf, kien iblaħ. Bħalu Kristjani għaw turrun! Turrun! Għandikun semmejtilkom dan il-punt ma ħana ġan semmijaw niftaħta ċefuqa. Fl-esperienza tiegħi ta' xogħol pastorali, 18 sena nies li rajtom jaqgħu. Nies li rajtom jiżvijaw. Nies li anka dew il-mulej. Bħalissa naħseb f'wieħed, pereżempju, li tgħix kemm il-mulej kien jużah biex iġib l-erwieħ lejn il-mulej. Kien qed jagħmel ċertu xogħol fid-dinja, ma kienx qed ikun wise. Qed ipoġġi lil nifsu f'sitwazzjonijiet li ma kienx qed ikun wise. Illum m'għadux jimxi mal-mulej. Il-Knisja sparixxa. Għamel ċertu żbalji. L-imħabba mhux kompluta mingħajr l-erf. Il-pastor mhux qed jagħmel xogħlu sew bħala xogħol pastorali jekk ma jimxix ukoll bl-erf. Min huwa msejjaħ min għandu jħoss sejħa għall-ministeru ħankellimkom hemm koppja, kien hemm pereżempju koppja snin ilu, għandilkom pereżempju koppja snin ilu. Da għandek żewġ koppji anzi. Żewġ koppji kienu parti minn dil-familja. Jiġi għed minnhom fuq jgħid li pastor il-mulej kellimni għalli biex niftaħ knisja. ħafna minnkom u ħafna Kristjani jgħid praise the Lord. Hallelujah. La kienet the Lord u laqqas kienet wise. U tajt twissija. Itu number 1 għadek żgħir fil-mulej. Għadek immatur. Għatem ruxmata x'titgħallem. Viżjoni li għamiet l-erf. Passjoni li ġelitu jinsa affarijiet li nemmen li kien jemmen fihom. Prinċipji ta' integrità, unur, ordni. U għetlu ħadd iżbalja u ħadd kisser familtek. Għetlu jieqaf, għal-ġittijak jieqaf, għal-ġittijak jieqaf. Isma' hawn intom, aħwa. Jiena naf kemm il-darba tieħdu xqata. Taf kemm il-darba jkolli jabtit nieqaf minn dan ix-xogħol. Ħafna iktar milli tistgħu timmaġinaw. Għadkom ma tafx x'battalja spiritwali tidħol ġewwa fiha. Jekk ma huwa battalja spiritwali tkun preparat u mandat mibgħut. Aħseb wara. Ma tkunx ippreparat u ma tkunx mibgħut. Tippridka fuq dal-pulptu u kwalinkwa pultu ma jagħmlekx pastor ta'? Dak il-għażiż mim li mħabba! Il-pastor dak il-raġel min jafu, mux ħansemmi ismu. Il-taf kemmu xew, taf kemmu sweet. Vera jek, he's really loving. With a lot of lack of wisdom. His marriage is over. His children split. ħanejt twissija u għal min imqar għandu widna waħda jismaħħa. Tagħmel xejn. Bl-imħabba biss. Uża ħafna erf. U jekk tħossok hemm xi tip ta' għaġla u maġġel, iktar tagħmel xejn. Alla mhux maġġel. Alla mhux maġġel.
ipprepara ruħek sew. Kun iben fid-dar, kwalinkwa dar fejn int. Kun iben u bint. Stenna. Uża l-erf. Għax tiġġarraf 100%. Għadni ma rajtx wieħed sissa f'ħajti. Ikkampa. Kolla, qed ngħidilkom bis-serjetà, kollha ġġarfu. Kollha. Ħa ngħidilkom aħwa. Minu f'sensieħ, tidngħidlek xi ħaġa? Tidngħidilkom xi ħaġa? Minu f'sensieħ ma rridx isir passer. Mhux bil-kontra. In-nies kollha li Alla sejjaħ biex jibdew xi xogħol jew morru missjoni, mhux qalu yes, ħajibgħatni fl-aħħar bil-kontra, don't send me! Ibgħat il-ħadd ieħor. Bil-kontra anzi! Meta tiġri, ejja xar il-ħin għax ħanaġlu, għax għajni nistenna. Isu ħajaqalek. Waħda darba qalt li, Pastor, qed nikber, il-ħin għaddej u Ġesu dal-waqt ġej. Għaddu ma ġiex. Imma ħanejdlek għax ma samax il-klim tal-erf. Il-Malti jgħid klim ix-xieħ son fih. Jiena klim iż-żagħżugħ. Ma rridx noqgħod nidentifika ma' xieħ. Anyway, jon kella bħal Captain America baqa' żgħir. Anyway, imma inti l-assisti ħad iżbalja. Ħad iġġarraf. Hey, Pastor, don't speak that over me. That's a warning. Dil-ġimgħa rajt video ta' Vera Ġraddi, ma nafx hekk min rajtuh, rajt hawn kienu xxarjat fuq il-Facebook. Ta' bridge qiegħed fil-fog. Ma nafx hekk rajtuhx. Kien fog u l-art tiżloq għax is-silġ għamela l-art vera tiżloq. U min qiegħed fuq din in-naħa qed jara d-diżastru li hawn ta' karozzi kollha maqlubinhom inkisrin ma' xulxin. U dawk ġejjin. Imma peress li hawn il-fog, dawk qed jgħidhom iqaf stop! U dawk jgħidulhom da min jaħbad ta' f'nofs tal-waqt. Bum! Jiġġarfu. L-erf jgħalmek tisma' minn dawk li marru qablek. U jekk ma tismax, ħadd iġġarraf ukoll. Żomma skritta u mnaqxa għax ħassir żgur. Dawn huma affarijiet qaddisa u serja quddiem Alla. Didintikom xokk ieħor. Illum il-mara taf x'għedtilha? Qedtilha li kieku Alla jiġi jgħidli għandi karriera oħra lajk, ngħidlu thank you. Ngħidlu thank you. That's it, I quit. Għandi karriera oħra. Infatti xokjajta kif qedtillek. Kieku Alla llum jiġi jgħidli Gordon, żummre. Għandi karriera oħra, mur għandi job, mur għadem ġo fabrika. Il-praise dell-Lord kemm nuħu pjaċir, halleluja. Ġas mur għamel xolok, għamel il-magna, un-bat mur u gawd il-weekend, u gawd il-sodda. U jina l-weekend ma jistan gawd il-qas il-sodda, u laqas it-nej, għax minn fil-ħodu sa' fil-għaxija jċamplu għafol għan il-kom, jċamplux it-nej, jċamplux il-sibt, jċamplux il-ħad fil-ħodu, u xorta jċamplu. U ħanejlek, fl-esperienza tijaj, tamel mitħaġa ma' bniedem tamel mitħaġa. Toqsu ximkien għax ma' milġ dak ririttent, toqsik kollu xikkanċellali. Dawk li intom taħdmu ma' nies, ma' kumpanija, ma' xi grupp, jew xi grupp tmexxi ħatifmu dawn l-affarijiet biex. Pija ma tifmuhx. Minix niċċajta qed ngħidilkom dawn l-affarijiet, minix niċċajta, qas nipprova nimpressjonakom. Aħseb wara ma tkunx imsejjaħ. Imkien ta' fil-Bibja ma jgħidlek għax inti msejjaħ ħajkun kollox faċli. Ġesu kien imsejjaħ u ġie msallab.
U l-ikbar wieħed li tqul midluk. Il-Knisja kemm hemm bżonn nerf biex tmexxi knisja men. Ħanilkom aħwa. Ħanejda lil kulħadd Maltin Awċin, Ortodossi, Kattolċi, Evanġeliċi. Vera f'ċertu dottrini ma naqblux bejn xulxin. Imma ħanejdlek, għal dawk li intom qalbkom vera għal mulej, itolbu għal leaders. Bħalma jgħid Pawlu fl-ewwel Timotej 2, minn vers 5, itolbu għal leaders. Sewwa, l-isqof tal-Knisja Kattolika Romana ta' Malta, itolbu għalih. Jien m'iniex Kattoliku Roman, imma tolbu għalih. Għandu bżonn l-erf. Ħafna. Għal minu leader jew għandu knisja fih jew u ġimibawt sew u għat jagħmel xogħol għal mulej itolbu għalihom. Daw kolli tarda l-messaġġ u inti parti minn xi knisja oħra, itolbu għal pastor tiegħek, itolbu għall apostlu li inti taħtu. Itolbu għalih għax mhux faċli. Il-battalja spiritwali li hemm mhijiex ċajta. Intom l-Awċin, itolbu għal leader tagħkom minn flozza fil-għaxija. Halleluja. Ħanedikom storja oħra. Morru fi ktib tal-ewwel slatin. Qed titalmu xi ħaġa? Qed tieħdu pjaċir? Ejt il-mulej għallimni nibbalanċja l-imħabba tiegħek u l-erf. Faċli niġi ngħidlek għax inti għandek problema ma tafdax. Inti taf il-mettejtu, ħandik eżempju. Mela inti qed tgħid il-mara jew raġel pereżempju, naf mara li sewwata r-raġel, u mbagħad marret ma' raġel u raġel sewwata, sewwa, u din miskina bil-fors ħajkollha issues ta' trust. Faċli ngħidilha, imma inti għandek problema ta' trust issues. Ismissek ma jkollokx. Jew inti boss ħanut u fdajt il-xaħat bil-business tiegħek. Għallimtu is-sena kollha. U serqek bil-flus. U ħadlek mhux biss il-flus li kien hemm fil-cash, ħadlek ukoll il-business. Inti x'ħad tagħmel? L-ewwel ħaġa li tagħmel x'ħad tagħmel? Ħadd mur tfittex xi ħadd ieħor biex jerġa' jaħdem minn fuqu? X'ħajkollok naqra issue maħseb, ma xiex? Il-min tafda, u kemm ħa tafda. Faċli ngħidu, għax dik ma tafdax, jew dak ma jafdax. Għaliex ma tilbex naqra żarbun li ma xafiħu. Ħad tkun taf kemm tafda malajr imbagħad. Min għandu trust issues is because he's got a trust reason. Infatti ħafna mill-koppji li jiena nintaqa' magħhom meta jkunu ġej minn relazzjonijiet oħra li jkunu abbużivi, din hija l-main issue. Trust. Mhux ovvja. Tinsiex li daw iż-żewġ maħbubin xi darba qalu nħobbok inti d-dinja tiegħi. Kif imbagħad iridu jitqatlu? Taħseb li ma jkollokx xi trust imbagħad. Jien xi kultant niċċessa. Jien xi kultant bħala Gordon John Manxe. Niċċessa. Li xi ħadd irid jgħidli kif għandi mmur in-naħa l-oħra. Imma da dejjem baqa' hawn. Int ma tikkwalifikax biex tiġi tgħidli kif immur in-naħa l-oħra jekk inti dejjem bqajt hawn biex xi ħadd jista' jgħinni imma dak li mar dak in-naħa l-oħra. Għax jafx kellu jgħaddi minn hawn sa hemm. Jiena ntqajt ma' leaders jiġi jgħiduli pereżempju kif tmexxi knisja. Praise God, jiena miftuħ ta' nitgħallem, dejjem irid nitgħallem. Imma tiġix tgħidli kif tmexxi knisja meta inti laqqas qatt ma kellek kapaċità jkollok 10 min nies, 30 sena, 40 sena. Kemm aħna bravi hu, speċjalment meta ma nkunux tallimni aħna l-lezzjoni.
kemm hemm bżonn nerf. U dak li jrid l-għadu, kissillek it-trust. Però ħanejdukom aħwa. L-esperjenza jekk titgħallem minnha tagħmlek għaref. Hopefully. Ħanejdukom aħwa. Illum qatt nimmedita għamilt ħafna ħin nitlob nirringrazzja l-Alla. Qatt ħin mal-mulej u nimmedita fuq passaġġi fil-Bibja. Fl-Atti tal-Apostli. Għandek kapitlu 15 tal-Atti tal-Apostli, morru oqra. Fejn il-Knisja kienet għaddejja minn tranzizzjoni. Minn taħt il-liġi, għax ovvjament ħafna minn lud bew isiru Kristjani liġi. U l-intaqa l-ewwel konċilju, mhux tal-Vatikan, konċilju tal-Atti tal-Apostli. Konċilju tfisser l-ewwel grupp tal-Apostli u r-rajja lokali. Intaqgħu il-pastors, il-leaders kollha u l-Apostli. U bdew jgħidu, bdew jiddiskutu kif ħajamlu din it-tranzizzjoni. Għax jirrikjedi mhux imħabba hemm, jirrikjedi mħabba imma bruxma ta' erf. Għaliex inti tista' kif tagħmel tranzizzjoni titlef ruxma ta' knisja. Imma aħna mhux dejjem hekk kamilniha, aħna qabel ma konniex niklu il-ħanżir issa tiġi tgħidli nikol il-pork. Qabel aħna konna mdorrijin, aħna nimxu wara Ġesu. Imma aħna konna mdorrijin li huwa ħażin li tikol is-Seychelles, sewwa li ma nintaqgħux il-ħadd. Issa tgħidilna li orajt nistgħu ntaqgħu il-ħadd u niklu s-Seychelles u niklu l-Flex inti tgħid. Il-Lestrina, ħalina faċli għax aħna sibna ruħna diġà on the other side. Imma mamma mija xer firid ikollok biex għaddi din it-tranzizzjoni. U River of Love tgħaddi minn ħafna tranzizzjonijiet. Bħal kull familja. Inti tiżżewweġ, tikollok it-tfal. Inti tinnota li maqt li qed trabbi tfal tibda tinduna x'inhu tajjeb għalihom, x'inhu mhux tajjeb għalihom, x'inhu tajjeb iktar għalihom, x'hux li pereżempju qabel pereżempju jinnaf hawn min pereżempju l-itfal jinnaf kien jagħtihom ċertu ikel. U mbagħad wara ftit tiskopri dan l-ikel mhux qed jagħmilhom tajjeb. X'għamel tgħid għax aħna mhux hekk konna mdorrin? Issa tallimt l-erf jgħalmek li hemm bżonn bidla. Għax kon qed tagħmel id-dannu fis-saħħa ta' ibnek u bintek. Qed tifhem? Pereżempju jiena mdorri, konna fil-familja konna niklu ħafna ħaġin, kont nħobbu l-ħaġin, u l-ħaġin mal-broda tat-tiġġieġa, għaw xogħol minnkom ħajqbadkom il-ġuħ issa żis. Issa mbagħad mor qabdu tiġġa u ġaqluha u sajruha. Sewwa, broda tat-tiġġieġa u niklu ruvjul. Illum m'għadniex nikol ħafna ħaġin u ravju. Inħobbu, imma ma rridx nespandi l-Ministeru. Għadek ma tafx kemm inħossni tajjeb meta ċ-ċontorin inqafel u l-buttuna tinqafel? Minflok il-buttuna tisplodi? Issa min uħobb il-Ministeru na akbar, tħobbax rasek. Alla jħobbok b'dak il-Ministeru wkoll. Imma tifhmu aħwa, l-erf, it's wisdom. Tifhmu, dak huwa l-erf, pereżempju inti jekk tara l-Atti tal-Apostli għandek l-ewwel 6 snin ma kien hemmx diakni. Fejn kienu? Ma kien hemm ħadd, apostli biss kien hemm. 12 l-apostli jmexxu biss. Bejwet u ieħor, u mbagħad għaddew qisu 4, 5 snin, 6 snin, u bdew jgħidu isma' l-xogħol qed jikber u għandna bżonn nippuntaw diakni biex jimsħu l-imwejjed. Wow! U jridu jkunu mimlin bl-Ispirtu Santu u believe naf x'jridu jkunu mimlin bih ukoll bl-erf. Bl-erf. Immaġina għal dawk li kienu f'dik il-Knisja dakinhar. Qalu le, daw ġifieri, aħna lill-apostli rridu. Daw min jaħdu, daw ma kinux ma' Ġesu. Issa hemm bżonn, issa dejna minn tranzizzjoni, issa jirrikjedi li l-Knisja titkollha ċertu struttura. U nuk li jiena nappunta pereżempju jekk jiena pastor ta' 20 minn ruħ. Għandina problema nsejħilha Knisja ma għall imħabba u għall-grazzja ngħidulha Knisja. Sewwa, jista' jkun jew knejjes dak is-sajs, u inti x'ħadd appunta apostli jew profeti u fawxin ruħ minn nies. Hawn knejjes fid-dinja
għandhom 5 membri. Apostlu, profeta, evangelist, pastor u raj. Jipritkaw u jisalvaw il-xuxin. Kull nar ta' sib, nar tal-ħat u nar ta' tifmu għahma, fejnu l-erf? Għadaw mill-5 ministeri, ħat minnkom ma kompoġi tmorru u tiċċal u tħadmu naqra l-muskoli mill-patata l-isfel u tmorru t-evangelizzaw ma toro. Taf li jeżistu daw il-knejjes? Knejjes? Għajdlu mulejtini l-erf. U għallimni kif nibbalanċja l-imħabba bl-erf tijak. Amen aħo? Salamun, aħna nafu b'Salamun, li nafu maruf għall-erf. Għettilkom fl-ewwel messaġġ, believe it or not, dal-iktar raġel li kien maruf għall-erf, miet għax ma applikax għax tant kellu mħabba. Kienu ħobb ħafna il-figura femminili. Għax kellu ħafna mħabba xijati. Xi kultant nista' nifmu. Imma mhuwiex erf li jkollok dawk in-nisa kollha men. Da xerfu. Tifmu? U mbagħad ħallihom idawrulek qalbek lej biċċajaw da u jgħidu Alla. Da kerf. Da li kien l-eżempju tal-erf fit-Testament il-Qadim. Sar l-iktar wieħed iblaħ. Għaliex sar iblaħ? Għax mexa bil-mħabba. X'inhi di? Arġej dieli? Mela. Għax kien tant ħobb li nesa l-erf. Kif jista' jkun? Nix nifhem ta' fhem li naqak jogħġbok. Għaliex da tant kien ħobb li n-nisa li kien ħobbhom ma kienx jiddejja jgħidilhom le. X'inhi di? Ma nix jgħidu, ma kien xidu jħobbhom u jiddejja jgħidilhom le, ma nix nifhem ta'. Welcome to Christian entertainment. Hallelujah. For River of Love Flicks. Għattif mu għahwa. Bis-serjetà, dan immissja għax meċa mill-mħabba. Minajr erf. Għax dan nisa, s-sek marx maħħom kolla, jow ma nofsom, ma kien kapaċi jgħidilhom. No! Minix ħammur naqdil għadda faqal sijak? Wara li l-alla tijaj dilikni, appuntani biex immallu impoġi immexxi poplu daqsa kbir. Għax ma zax l-erf, dawru l qalbu u ġabuħ l-iktar bnidem miblaħ fl-istorja. Għax dak kien l-iktar bnidem għarif. Meta l-imħabba mhijiex biżejjed. Sewwa, l-ewwel Salamun, kapitlu, l-ewwel Slaten, kapitlu 3, minn versi 28. L-istorja ta' dawk iż-żewġ nisa, wis probabbli kienu nisa imqarbin, u daw it-tnejn huma kellhom baby fl-istess żmien. Tiftakru l-istorja? Kemm minnkom ma tafux l-istorja? Ma tafux? Kemm minnkom ma tafux l-istorja? Kollha tafu? Mela daw kien hemm żewġ nisa. Jista' jkun jew kienu prostituti, jew kienu open for business on a regular basis. Ma insomma. U daw it-tnejn qalu weldu u wara lejl jew tnejn, it-tnejn huma qed jorqdu mat-tfal tagħhom żewġ flettijiet differenti. Ma waħda minnhom tispiċċa toqtlu għax tatnu lill-baby. Tqum madur il-lejl u tmur għandek taħdejja l-oħra li kellha baby magħha
toħdilha t-tifel ħaj tagħha u tpoġġilha l-mejjet tagħha. Dik kif qamet filgħodu l-mara l-oħra, issib tħares it-tifel tagħha tipprova tredda u tiskopri da mhux it-tifel tagħha. Tinduna li din il-mara l-oħra għandha magħha it-tifel proprju tagħha. U qed jiġġieldu u marru quddiem Salamun. U Salamun qallhom ta' min din il-mara dan il-baby? Il-mara li serqet il-baby lill-oħra li tagħha kien miet qatlitu prattikament. Qatlu mhux tagħha dik qatlitu. U dik qatlu le. Dak huwa ibni, dik qatlet it-tifel tagħha. Dak it-tifel tiegħi jiena ħadd ħsibu. Salamun qallhom orrajt, ġibu t-tifel fin-nofs. Ħareġ xabla, qal mela biex ħadd ma jkollux jgħid ħanaqsmu t-tifel bin-nofs u kulħadd kull waħda minnkom toħdu biċċa. Inti tuħu nofs u ieħor jieħu nofs. Ommu vera tgħidlu le! Aħjar nara t-tifel tiegħi jgħix milli t-tifel maqtul. Kif qalet hekk di, nippreferi li l-ibni jgħix imma anke jekk tieħdu jekk imma l-menu jibqa' ħaj. Salamun qal dik l-omm il-vera. Dak huwa eżatt eżempju perfett ta' erf u mħabba fl-imkien. Kemmu kbir il-mulej? Fil-ktib ta' Ruth Borġ Love you too, sis. Bej kapitlu 2 hemm storja vera sabiħa. Dak kien hemm raġel Sinjur Boaz u kienet vera tad-dibaż miegħu. Dak kien Sinjur u kien mhux biżewweġ kif tabba tgħid għażeb. Kien għażeb bil-Malti, ma tantx ġob il-kelma għażeb. Ma insomma għażeb. Ġuvni, ġifieri kien ġuvni, kien ċertu żmien u di Ruth kellha ġiet f'pajjiża lura f'pajjiża kellha ir-raġel tagħha mitilha u kienet ma' żewġ nisa oħra wkoll ir-raġel tagħhom mitilhom. Ma nafx eżattament naħseb kienu joqtluhom ir-raġel tagħhom daqskemm kienu jtuhom xogħol, ma nafx. Le, ċajta. Insomma, u din marret lura lej belt tagħha minn fejn trabbiet għax kienet telqed minn belta, ma sabitx futur u reġgħet lura, insomma għaddiet minn disgrazzja kbira, ma marret lura lej ġensa. U meta marret lej ġensa u ridet xtaqt issib raġel u ratel dan ir-raġel u mid-dera iffansjaw il-xuġin. Imma kien hemm problema ta' kultura. Aħwa ħanilkom, taf li intom ċertu knejjes ma jistgħux joperaw kif noperaw aħna f'ċertu kulturi? Għax hemm ċertu erf li ċertu knejjes iridu joperaw bil-fors differenti f'ċertu kulturi. Jridu jilbsu differenti mħabba l-kultura li jgħixu fiha. Meta jiena ħantikom eżempju għadna milkom naqa' Side Street hawnhekk. Meta jiena mort l-Indja, il-knejjes li pridkajt ġol Indja fin-Nord kelli ninżel żarbun u nidħol ħafi. Dejqitni għax jiena ma tantx jiena naqra hekk. Kif jgħidu dik? Naqra senefeteti fuq dawn l-affarijiet. Sewwa, imma kif tħalt qalu li titneħħi żarbun u bdejt nara kulħadd bil nispera m'għandhomx il-kallijiet daw jew xi. Ejjew ħasluhom saqajhom sewwa minn. Imma dik il-kultura, tifhem għax hija offens li tidħol ġol knisja biż-żarbun. Sewwa, mbagħad tiċċassax jekk iżżub żarbuna waħda u dik ikollok tuħu xi ħadd ieħor imżomm. Imma kulturi għandhom ċertu użanzi li forsi ma tarawx fil-Bibja ma jridu japplikaw minħabba tradizzjoni li huma fiha tal-pajjiż. Sewwa,
Mela di kellhom tradizzjoni li jekk fil-familja hemm raġel li hu next in line li jiżżewweġ u jrid jiżżewweġ għal Rut. Mhux Boaz, għax il-kultura rikjediet li mhux Boaz kien is-sem tiegħu li jmiss li jiżżewweġ, kien hemm xi ħadd ieħor qablu. Da għamilha test Alla għamel hekk u hekk, sewwa mexa bl-erf. L-istorja tiġi li Alla premja għax mexa bl-erf u bl-imħabba li spiċċa din il-mara issir ir-raġel ta' dan il-mara ta' dan ir-raġel. Għax użaw l-erf. Li kieku llum qegħdin f'din is-sena, Malta, kieku jaqbżu l-kultura kollha. Ħansi jidħlu fis-sodda, jagħmilha baby u mbagħad niżewġew. Issa, bl-ebda insulti min għandu baby u għadu ma żewġ. Il-Mulej birikom u jtikom il-grazzja li sibu l-istat tagħkom jekk dik ix-xewqa ta' qalbek biex inti tkun issatilja. Imma ngħidilkom hija, hemm ċertu kulturi li inti bil-forsi tuża l-erf. Għax inkella tista' tagħmel skandlu pereżempju fil-pajjiż. Hemm pajjiżi tista' tiġi moqtul minħabba ta' skandlu fil-kultura. Qed tifhmu? Hallelujah, praise and worship kien. Allura, minn dan li aħna nitkellmu lejla, pereżempju, aħna kollha qed nikbru fl-erf. Ġagbu wieħed vers 5 xtajt. Itolbu lill-Alla għall-erf. L-erf divin. Però ħanurikom l-aħħar skrittura, morru ġagbu 3. Ħadtu pjaċiri lejlaħu. Għalhekk itolbu għall-erf, itolbu għall-pastor biex kollu l-erf, sewwa għaliex mhux faċli tmexxi poplu. Itolbu għall-Prim Ministru relevanti taqbilx miegħu f'kollox jew le, u għall-President, itolbu għal Alla jtihom l-erf. Ix ħaġa interessanti li għall-mexxejja Alla ma jgħidlekx itlob għalihom ħalli jkollhom l-imħabba. Isn't that interesting? Immitlob għalihom biex kollhom l-erf. Meta l-imħabba mhix biżżejjed. Ġagbu kapitlu 3, isimgħu għadi. Dan huwa l-erf talla. L-erf veru talla. Halleluja. Grazzi Ġesu. Min vers 17. L-erf li ġej mis-sema qabel kollox huwa erf safi, pur. Imbagħad hu erf li jfittex is-slim, il-paċi, it-tjubija, il-ħlewwa, huwa kollu ħnina u frott tajjeb. Notaw, il-ħnina hija parti mill-imħabba. Il-ħnina hija parti mill-imħabba. U frott tajjeb, bla ma jħares lejn l-uċuħ u bla erq. Dawk li jfittxu s-slim jiżraw fis-slim ikollhom il-frott tal-ġustizzja. L-erf li jagħtik Alla fih l-imħabba, ma mhux imħabba waħda. Għaliex l-erf talla jagħmlek għaqli. Jiġifieri tkun persuna bil-għaqal. Tagħmel deċiżjonijiet wise. U fejn inti żbaljat aħna kollha żbaljajna, ittallem mill-iżbalji tiegħek. Ħalli issir wise. Għax l-iżbalji bħalma ġiljettilkom dal-aħħar nerġa' ngħid, l-iżbalji jistgħu jsiru l-ikbar teacher ta' ħajtek. Simple as that. U hekk jiena u inti nikbru fl-erf talla u nagħmlu deċiżjoni tajbin. Nista' ngħidilkom ħaġa. Ħajkun hemm bosta sew fuq ix-xogħol, sew fil-knisja, sew fil-familja li minħabba d-deċiżjonijiet tal-erf li tagħmel ma jaqblux miegħek. Issa ħanejdilkom kif topera din il-knisja. Jiena opinjonijiet nismagħhom. Imma inti titiżżomm fostok
u inti tgħid il-pastor huwa l-leader u issa itlob għall-erf biex jagħti l-erf lili. U once li jiena ngħid vi, va, bi, ba, be, bubu, inti tgħid okay, pastor. Sa meta inti tibda timxi fiż-żarbun tiegħi, mbagħad titkellem differenti. Amen aħwa? Tallimna xi ħaġa lejla? Għalajn nitolbu. Number one ix ngħid il-daw kollha tisegwu. Li mingħajr Kristu għadek laqqas xabbejtu l-erf. Anzi l-Bibja tgħidlek għadek iblaħ bħalma konna kollha kemm aħna. Għadek iblaħ. U jagħmlek għaref meta inti tgħid il-mulej tiegħi u Alla tiegħi salvani u l-mulej jibda jagħmlek għaref. As such ma jeżistix Kristjan ġenwini blaħ. Jeżistu Kristjani ġenwini jagħmlu deċiżjonijiet boloħiva għax hemm nuqqas ta' maturità. Imma mbagħad titgħallem. Għax inti jekk għażilt il-Kristu ma tissejjaħx blaħ. Tissejjaħ wise il-fatt li inti għażilt il-Kristu. Imma jekk inti irreġettajtu l-mulej, inti l-ikbar blaħ. Ma jekk inti tgħid li jiena għażiltu l-Ġesu, minix blaħ, imma hemm affarijiet f'ħajti, hemm sitwazzjonijiet f'ħajti li l-lejla l-mulej tinebbaħni li għandi bżonn nimxi fl-erf. U jekk ma timxix fl-erf, tiżvija tħobb l-Alla. Tiżvija Kristjan. Tiżvija Kristjana. L-imħabba waħda mhix biżżejjed. Meta għandek familja, għandek relazzjonijiet, għandek komunità, knisja fidejk, knejjes fidejk, ministeri. Għandek orkestra fidejk. Ridu jkollha kemm huma jagħmlu sound wieħed. Il-konduttur huwa dak li għażel meta jsir is-sound u kif isir is-sound, dak huwa l-erf. Dak fidej il-konduttur, mhux fidej il-violin, il-pjanu, il-kitarra, fidej il-konduttur. Għax irid jagħmilhom idoqqu kollha l-istess tune. Fidej il-missier bl-għajnuna tal-om, fidej il-missier biex jieħu deċiżjonijiet tal-erf. L-om time. U għed nitkellem għan nistalla, mux għan nis li m'għandhomx interess lejn mulej. Jekk il-missier ma jafx għandu jagħmel, jieħu parir minn martu. Jitolbu l-mulej. Għalhekk meta l-iskrittura tgħidlek fl-Atti tal-Apostoli 13 u fl-Atti tal-Apostoli 15 tarbu lill-Alla biex jagħtihom l-erf. Mhux jagħtihom l-imħabba. Isn't that weird? We think that love is everything. Love is not everything. Għatina l-erf. Għatina l-erf il-mulej il-min iridu nibatu. U fejn iridu nibatuhom u meta iridu nibatuhom. Għatina l-erf lil-min iridu nwarbu. Għatina l-erf li iridu l-min iridu nordnaw. Wow! Ara kemm imħabba importanti. Min għall-erf tibqa' blaħ. Tibqa' tiġi mweġġa, tibqa' tiġi abbużat, tibqa' tiġi użat. U meta tkun leader, ħajkollok ħafna li jippruvaw jimmanipulawk ukoll u jintimidawk. U jrid ikollok spina dorsali tal-vibranium. Not this, pastor. Jekk kemm ixju li ħattalik fuqha, grow up. It's called a test. It's a test. ħafna bil-Kristjani jaqgħu għax ma mxewx fl-erf. Mhux għax ma mxewx minħabba. Ma mxewx fl-erf.
باولو افسين 1:15-23 اشترى بالكنيسيا المولاي يمليكم بالمحبة. لا عذر بما طلبه شعلم اشترى بالكنيسيا بيش يملى الكنيسيا بالعرف. بدي لك علاش؟ عشان المومنت اللي انت اتولدت من جديد المحبة تجي صوبت كل كمية فيك. امسا انت عندك بزون العرف باش كنت تعرف كيف تابليكا، مع مين تابليكا، فيش حين تابليكا، كيف وكومه مع ناس ديفرنتي. مو اقرا شي يطلب باولو على الكنيسيا يمكن ما يدورهم يلا يمليكم بالمحبة. تيجي مملين بالمحبة اسا عندكم بزون العرف. ايمان اخوان كل واحد بشر راسه اطلب معي ابارت اللي يطلب علي تقفش يطلب علي. اخوة في الاسبيرينسا دياي 30 سنة كريستيان، 28 سنة منستيرو، 18 سنة باستور تالبرازيبيو، ويا الاكتر حاجة لسب ديفيتشلي باش نبالانشا العرف والمحبة. ديك الاكتر حاجة لسب ديفيتشلي. ما المولاي يعطيني العرف نبقى مفتوح باش نتعلم. فين زباليا نتعلم من الزبالة. هادو حتى ما وصل ياك تزباليا اندم المغفرة امك ادا على كل خط. كاوش حتى تسمع هذا المسجيات عند بزون الرانجا هايتي عند بزون نرجع لورا لدار المسيري باش نعمل لفر يتساوي. عند بزون نرانجا مع الفاميليا، عند بزون نرانجا مع البوس الشغل. امسا طلع تا باسر ما يمبورتاش تعمل لفر يتساوي شرطة. كلك شتيت مهوك الرانجا عشان ركيادي خافنا وملتا. يطلبوا معي داك اللي هنطلبين عليا اطلب عليك انت. قال له مسي قديس جسو صار لرف طلع عليا مسي ينقصني العرف وعندي تان بزون العرف تياك مولاي. انت دجا تايتني المحبة كومبلوتا وتوتالي تياك وفي المحبة تياك ما ينقصني شيء. عش بحال ما تايت السكتورة المحبة تاع المسير جيت مصاوبة في قلبي برمس الاسبريتو سانتو. انت تايدنا باش نطلبوا على العرف في كل سيتواسيوني في كل اريا. اعطيني العرف اعطيني العرف مولاي. عليك كل يوم امليني بالعرف ديفين اللي جاي من السماء. خلينا نعمل ديسيجن طيبين، خلينا نعمل عزلات طيبين، خلينا نكون نعرف فين كيف ما مين نابليكا ونمشي في المحبة تياك. اغفر لي فين يزباليايت عمل ديسيجن خزينة. أبا مسير لا تخلينيش نعمل زبالي اللي يجيبوا دانا فوق هايتي فوق فاميلتي فوق الكنيسة. جسو أحسن لي بالدم قديستياك امليني بالسبيريتو سانتو ومليني بالعرف. من اليوم نبدأ حياة جديدة مملي بالمحبة تياك ودايما ماتورة في العرف ديفين تياك.
Dan nitolbok min qalbi nemnu nirċivih. Fissem Sidi Ġesu. Amen, amen. Ma nafx ekkawx il-lejla jgħid li pastor, il-lejla nixtieq nagħti ħajti l-Ġesu għall-ewwel darba, u xi ħadd il-lejla jgħid li pastor nixtieq nagħti ħajti lill-Ġesu għall-ewwel darba. Nixtieq nkun salvat. Nixtieq nkun żgur li jien jekk immut illum. Amen. Nixtieq nkun żgur li jekk jien llum immut. Jiena vera salvata, maħfura minn nubieti. Il-lejla, għal dawk li intom għadkom qatt ma għamiltu deċiżjoni, you can choose to be the wisest ever. Tista' tkun l-iktar rara f'ħajtek l-iktar. Meta tażel il-Ġesu vera f'ħajtek. Mhux qed ngħidlek ħassir perfett, imma tiġi perfettament maħsula bid-dem ta' Kristu. Maħfura minn kull dnub. Ismek jiġi miktub fi ktieb tal-ħajja. U inti kollok is-salvazzjoni. Għal dawk li intom il-lejla tgħid li pastor illum irid xi nagħmel din id-deċiżjoni f'ħajti biex nagħti ħajti li Kristu. Hawn xi ħadd tolli dejk. Min iktar. Hawn xi ħadd ieħor jagħmel deċiżjoni l-lejla l-ewwel. Itlob dit-talba warajja minn qalbek, għidha dit-talba warajja minn qalbek, għid vera fis-sira minn qalbek. Għidlu Missi Qaddis. Grazzi ta' Ġesu. Għandi bżonnok mulej f'ħajti. Mingħajrek mina xejn. U naf li mingħajrek jien għadni mitluf jew mitlufa. Aħfilli fejn żbaljajt. Numilja ruħi quddiemek mulej. Għatini l-erf. Ħalli ma weġġakx il-ħuti, ma nweġġax il-Knisja, ma nweġġax u ma nnikkiċ l-Ispiritu Santu. Għatini l-erf mulej biex nagħmel deċiżjonijiet li jonoraw lilek f'ħajti. Mulej, mingħajrek dan ma jistax ikun. Għalhekk imlini bil-preżenza qaddisa tiegħek, kun inti s-sitt tiegħi u s-Salvatur tiegħi millum il-qudiem. Fejn jien dajjef għejni. Fejn kont iblaħ għatini l-erf. Ġesu grazzi li permess tiegħek illum jien salvata, maħfura mid-dnubi. Illum nibda ħajja ġdida fl-imħabba tal-Misier u fl-erf ta' Alla, Sidi u l-Ispiritu Santu. Għal gloria tiegħek Misier. Amen. Għati ċabċiba l-mulej. Thank you, Jesus. Kulħadd jum bil-wifqa. Għal dawk li intom fuq YouTube u Facebook. Nħeġġiġkom biex intom tiġu tinaqdu magħna għada fil-ħodu fl-10 service. Ixxerjaw dal-messaġġ. Morru meditaw. Ħalli l-mulej jiċċallenġjak bil-imħabba u bl-erf tiegħu. U applika dak li smajt il-lejla. Ħankomplu nitkellmu fuq is-serjes fuq l-erf tal-la. Jekk hawn xi ħadd minnkom għandkom bżonn it-talb il-paċi magħkom YouTube, God bless you.